F'Xemx li taqli l-Ankri saret protesta fi Pjazza Tritoni mill-Animal Liberation Malta l-ALM kontra dak li sejħu bħala abbuż ta' madwar 200 żiemel f'pajjiżna li xogħlu huwa li jdur bil-karozzin. L-istess saqda ħarset lejn sensiela ta' inċidenti riċenti fost dawk ta' triq nazzjonali fejn ġie allegat li żiemel inġteħed fl-art kawża ta' sħana għalkemm is-sidin jisqu li żelaq fuq xi żejt fil-waqt li dak tal-aħħar jiem fi triq San Franġisk fil-Florjana wassal biex żiemel miet allegatament wara attakk tal-qalb. Lan tal-protesta kelli anke dawk li jipprotestaw waslu l-messaġġ tagħhom billi jkunu barra fix-xemx fl-eqel ta' sħana u jħossu dak li jħossu żwiemel. Trying to be on the horse situation similar. You know, I'm sweating, hot, I don't have water. Robert Xwiereb kellim għall-ALM għalinna dwar għal xiex kienu qegħdin biswit il-funtana ta' Tritoni. Nemnu illi wasal iż-żmien li nibbenjaw kompletament il-karozzini. Hemm raġunijiet vari u validi ħafna li l-karozzini għandhom bżonn jifqu. Iż-żwiemel m'hemmx dubju li jibbatu ħafna meta jkunu qed jiġbdu l-karozzini. Irrelevanti fejn jkunu qed jinżammu, jiena żgur illi hawn min iżommhom fl-istat tajjeb, però meta inti żiemel qed jimxi fuq it-tarmak qed jagħmillu ħsara kbira fuq il-ġismu. Jieħu n-nifs tal-exhaust, again, ħsara kbira fuq il-pulmun u anke l-fatt li qed jiġbed dak it-toqol fis-sħana hija krudeltà. Il-messaġġ tagħhom huwa indirizzat lejn il-Gvern u l-awtoritajiet. U aħna qegħdin hawnhekk bl-intenzjoni li nibagħtu messaġġ kemm lill-poplu Malti u kemm il-Kastilja illi wasal iż-żmien illi din it-tradizzjoni hi tradizzjoni m'hemmx dubju fuqha. Wasal żmienha sar imissa żmienu li inbidluha u neħħuha. L-inċidenti li seħħew fl-aħħar jiem qajmu dibattitu sħiħ fuq il-medji soċjali u kif ukoll kontroversja apparti minn numru ta' individwi fuq dan is-suġġett u jekk dan is-servizz għandu x'jibqa' jiġi offrut fl-eqel tas-sajf.